Sal-2050 il-persentaġġ ta' persuni bil-kundizzjoni ta' dimensja mistenni jiżdied b'4%. Da minħabba li n-nies qed jgħixu iktar mill-passat u b'hekk wieħed jidħol f'riskju ikbar. Minkejja li pajjiżna huwa l-iżgħar fl-Ewropa, in-numru ta' anzjani qed jiżdiedu u b'hekk id-dimensja qed tkun sfida ikbar. Skont studju li sar fl-2018, f'pajjiżna nstab li kellna ma' 7,000 persuna ibatu mid-dimensja. U fid-dawl ta' dan l-itnejn saret konferenza fejn diversi persuni minn pajjiżi Ewropew u oħrajn ġirien kienu mistednin jattendu biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. L-iskop ewlieni ta' din il-konferenza kien biex tiżdied ir-riċerka waqt li dawk li jgħixu bid-dimensja jingħataw kull għajnuna possibbli għal ħajja aħjar. Dan għax għad m'hemmx riċerka li turi xi jwassal id-dimensja. Kien imħeġġeġ mod speċjali li tiżdied l-informazzjoni mogħtija lis-soċjetà biex tonqos l-istigma u fuq kollox ikunu involuti fil-ħajja ta' kuljum. Dawk li għandhom id-dimensja huma mħeġġa biex ifittxu l-għajnuna mingħajr ebda biża'. Ir-rappreżentanti tal-pajjiżi li attendew saħħu li hemm bżonn li l-pajjiżi kollha jingħaqdu flimkien biex jiġġieldu din il-kundizzjoni billi l-ewwel ħaġa tingħata prominenza. Dan biex fl-aħħar mill-aħħar jintlaħaq pjan bejn il-pajjiżi u jiġi implementat. B'hekk il-pajjiżi flimkien jelbu l-ġlieda kontra d-dimensja. Fost dawk li tkellmu kien hemm Helen Rochfort Brennan li kienet ġiet iċċertifikata li qed issofri mill-kundizzjoni ta' Alzheimer fl-età ta' 62 sena. Minn dak iż-żmien ibdiet taħdem biex tqajjem kuxjenza filwaqt li talbet biex jiġu implementati liġijiet aħjar f'diversi pajjiżi biex persuni bid-dimensja fost oħrajn ikollhom servizzi aħjar u għajnuna mhux biss lilhom iżda wkoll il-qraba tagħhom. Dan għax qalet li bla dubju din il-kundizzjoni taffettwak kontinwament matul ħajtek. Saħqet li kienet tħossha weħida u ħadd ma kien jagħtiha support filwaqt li ridet tieħu ħsieb lill-familta. Iħeġġet lin-nies li jbatu mid-dimensja biex mhux sempliċement jieħdu l-pilloli mogħtija lilhom iżda wkoll joħorġu jagħmlu dak li jħobbu mingħajr ebda mistija.